Il-Baġit 2020 itħabbar nhar it-tnejn li għadda huwa msejjes fuq miżuri sostenibbli li bħala pajjiż kapaċi nsostnuhom għaż-żmien li ġej. Fost miżuri li tħabbru hemm il-ġlieda kontra t-traffikar uman. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi Ġulien Farrugia Portelli semmiet kif għas-sena d-dieħla l-Gvern żied il-Baġit għal dan il-għan 150%, jiġifieri żieda ta' 300,000 euro. Dan biex kampanji informattivi jilħu firxa wiesa ta' nies anke dawk barranin li jgħixu f'pajjiżna u li huma wkoll jistgħu jkunu vittmi ta' dan it-traffikar. Jasal faxxi differenti tas-soċjetà tagħna u allura l-impenn tagħna anke fil-komunità internazzjonali dejjem sostejna li l-ġlieda tat traffikar uman se tkun fuq net tal-aġenda ta' din l-amministrazzjoni. Fl-istess ħin il-programm għal persuni vittmi tal-prostituzzjoni li ġie varat f'Mejju li għadda, l-Exit Program, se jkompli matul is-sena 2020. Dan bilan li l-vittmi li qed jiskontaw sentenza ħabs minħabba l-prostituzzjoni jkunu mejjuna biex jibdew jgħixu ħajja mill-ġdid. L-irwol tal-mara fil-ħajja pubblika wkoll se jiġi indirizzat b'kampanja għal bniet u n-nisa biex ikunu attivi fil-ħajja politika. Is-suġġett tal-kannabis se jkompli jkun fuq l-aġenda ta' tli minn din is-sena tnieda programm fost studenti Maltin li sal-aħħar ta' din is-sena skolastika se jkun laħaq madwar 9,000 student. L-iskop ta' dan il-programm huwa li jiżdied l-għarfien fost it-tfal dwar il-vizzji. Allura rridu aħna li t-tfal tagħna nrawmuhom sa minn etaġġ kejkna ħafna li mhux mal-ewwel intop huma jirrikorru għal sustanzi li jistgħu jagħmlu ħsara u impatt fuq ħajjit. Apparti l-kampanja ta' informazzjoni, l-Gvern jaraf li f'Malta hawn adulti li jieħdu l-kannabis b'mod rikreattiv u għal dan il-għan se jinħoloq mekkaniżmu biex din tinxtara b'mod aktar sigur. Aħna rridu noħolqu mekkaniżmu għal dawk l-adulti li jixtru il-kannabis jieħdu kannabis u li rridu nagħtuha mekkaniżmu ta' harm reduction li mhux qed ngħidu li hija xi ħaġa tajba, imma meta wieħed joħodha f'ammonti kontrollati għall-inqas nagħtuhom l-opportunità li jixtru dan minn post li jkun aktar sikur. Fl-istess ħin issemma wkoll kif l-Aġenzija Identity Malta qed taħdem biex tissemplifika s-servizz li tagħti u żżid l-effiċjenza. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.